il-Papa tal-Poplu. Huwa b'dan il-mod li bosta ġurnali barranin iddeskrivew lil Papa Franġisku, speċjalment wara ċ-ċerimonja tal-ħatra tiegħu bħala Papa li saret it-tlieta filgħodu fi Pjazza San Pietru fil-Vatikan. Kollox beda hekk kif il-Papa telaq mir-Residenza Santa Marta fejn kienet joqgħod qabel ma jinħatar uffiċjalment Papa. Bi vjaġġ tul Pjazza San Pietru il-Papa ntlaqa minn madwar 150,000 persuna. Preżenti wkoll mijiet ta' dinjitarji minn madwar id-dinja, presidenti, prim ministri, l-ola kapijiet tal-Unjoni Ewropea u rappreżentanti ta' reliġjonijiet oħra, fosthom Lut, Musulmani u Buddisti. Fost il-mexxejja spikkaw il-President tal-Arġentina Cristina Fernández de Kirchner u l-President kontroversjali taż-Zimbabwe Robert Mugabe li ma jistax jivvjaġġa fil-kontinent Ewropew ħlief għal attivitajiet reliġjużi. Fisem Malta kien hemm il-President George Abela, il-Prim Ministru Joseph Muscat, il-Kap tal-Oppożizzjoni Lorenz Gonzi u l-Isqof Awżiljarju Monsignor Charles Scicluna. Iżda minkejja li l-awtoritajiet tal-Vatikan ħasbu għal sigurtà stretta biktar minn 3,000 uffiċjal tas-sigurtà għal waqt iċ-ċerimonja, Papa Franġisku għażel li jivvjaġġa tul il-pjazza f'karozza miftuħa. Xi ħaġa li ilha 30 sena ma ssir, propju minn meta kienu sparaw fuq Papa Giovanni Paolo II. Saħansitra waqaf bierek u biss persuna marida minn ġorra sal-inġabret biex tilqgħu. Kien hemm issimbat li Papa Franġisku jagħmel żjara fil-qabar ta' San Pietru taħt l-artal prinċipali tal-Bażilika fejn qatta xi ħin ta' talb biex imbagħad għamel triqtu lejn l-artal imħejja apposta barra l-Bażilika. Kien hawnhekk li l-Papa nata il-palju mill-Kardinal Jean-Louis Torrent li ftit jien qabel kien ħabbar ismu wara l-konklavi. Bil-palju fuq spaltu magħmul mis-suf tal-ħaruf, simbolu tar-rajt tajjeb, Papa Franġisku rċieva wkoll iċ-ċurkett papali, iċ-ċurkett tas-sajjiet mill-Kardinal Dekan Angelo Sodano, ċurkett magħmul mill-fidda ndurat li għandu fih ġbija ta' San Pietru bl-infietaħ. Sitt kardinali rappreżentanti mbagħad resqu lejn il-Papa Franġisku u għamlu l-ġest tal-ubbidjenza tagħhom lejh fisem il-kulleġġ kollu tal-kardinali. Il-Quddisa solenni ġabret fija elementi mill-Knisja tal-Punent kif ukoll tal-Vant, tant li l-qari tal-Evanġelju sar bir-rid Grek. Tmiem il-Quddisa kien immarkat b'applaws qawwi minn dawk kollha preżenti lil dan il-Papa tal-Poplu li mbagħad ingħata tislima mill-mexxejja kollha preżenti. U propju ftit sigħat qabel il-Papa Franġisku kien ħabbar li se jżomm l-istemma li diġà kellu bħala isqof, stemma sempliċi bl-arma tal-Ordin Ġiżwita u b'kewba u warda tan-nart, simboli ta' Marja Verġini u ta' San Giuseppe. Il-motto papali ġdid ukoll jiġbor fih element ta' umiltà b'enfasi fuq il-ħniena, miserando atque eligendo, bħarsa ta' ħniena u ta' għażla. Gabriel Ellul għal Net News.